Hello, testing, hello, testing, 1, 2. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jew nippruvaw nixbru l-menti tagħna u l-qalb tagħna kull wieħed u kull waħda minna minn ġodjarna. Inħarsu lejn is-sema u nitolbu l-għajnuna ta' Alla. Hekk f'dawn il-mumenti li nimmaġina li l-kol kemm aħna għandna xi ftit attenzjoni. Nimmaġina li hekk il-kol kemm aħna qegħdin nittamaw żmien aħjar, nixtiequ li dan iż-żmien li għaddejjin minnu bħalissa jgħaddi malajr. Hekk ejjew nduru lejn Alla u nitolbuh biex jieħu ħsiebna, iħenna lina, jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu, jimlina bit-tama fih, jgħinna nagħmlu kuraġġ. Hekk ma ninsewx illi kull meta tinqala xi ħaġa fil-ħajja Alla dejjem jagħtina l-għajnuna. Alla jagħtina l-qawwa biex naffrontawha. L-importanti li nkunu maqudin miegħu flimkien. Għalhekk il-lejla t-talba tagħna trid tkun biex f'dan iż-żmien li għaddejjin minnu nintrabtu iktar miegħu, ninaqdu iktar miegħu. Biex f'dan iż-żmien li għaddejjin minnu ninaqdu iktar flimkien, nikbru fl-imħabba ta' xulxejn. Ekkun nitolbu flimkien it-talba li għallimna l-mulej Ġesu li għat-talba li torbotna ma' Alla imma wkoll li torbotna flimkien bħala aħwa. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Marija Sultana tal-Familja, itlob għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Hekk mhux faċli u xek nagħmlu dawn l-eżerċizzi u nikkonċentraw propju f'dan il-mument li għaddej minnu fl-istorja mhux biss ta' pajjiżna ma fl-istorja tad-dinja. Ekku dak li qed jiġri jista' iqajjem fina żewġ reazzjonijiet. Jista' min-naħa idaħħalna f'tensjoni żejda, f'ansjetà żejda, fil-paniku, allura nibdew nibżgħu saħansitra anke minna nfusna, neqgħu fl-inċertezzi, neqgħu f'ħafna skrupli, mhux biss fejn jidħol l-indaf imma wkoll fejn jidħol skrupli
anki ma' Alla, nikbru fl-ansjetà fit-tensjoni. Rridu noqgħdu ftit attenti għal din ir-reazzjoni li ma tgħinniex naffrontaw kull sitwazzjoni, ma anki b'mod partikolari dak li qed ngħixu bħalissa. Imma wkoll jista' jkun hemm reazzjoni oħra. Ir-reazzjoni l-oħra hija ta' ottimiżmu illużorju. Jew fi kliem ieħor u iwa mhux se jiġri xejn, u iwa jgħaddi kollox, u ħafna storbju għal xejn, u ħafna paniku għal xejn. U nippruvaw ngħixu fin-negazzjoni. Dik li jgħidu denial, qisu qiegħed jiġri xejn madwarna, isna ninalqu fil-bozza tal-moħħ u tal-qalb tagħna, nimmaġinaw ir-realtà kif jaqbel lilna, inħossu dak li jaqbel lilna biex hekk inkunu nistgħu nirreaġixxu ma nħossux it-tensjoni ta' dak li qed jiġri. U dawn huma żewġ reazzjonijiet it-tnejn li huma immaturi. Żewġ reazzjonijiet li ma jgħinuniex la naffrontaw is-sitwazzjoni u lanqas nikbru bħala bnedmin. Hekk jien ħsibt li llum propju u xek nitkellem fuq is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha u fuq kif Alla jixtieqna naffrontawha u fuq kif aħna għandna naffrontawha ta' Kristjani ta' nsara li aħna. Naħseb li nkunu bħal dik it-tajra li ddaħħal rasa fil-ħajt jekk ma nitkellmux xi ftit fuq dak li qed ngħixu bħalissa. Mela r-reazzjonijiet tagħna kif qegħdin ngħidu jistgħu jkunu jew ta' ansjetà żejda jew ta' paniku kbir jew inkella min-naħa l-oħra nirreaġixxu bħalli kieku mu jiġri xejn. U dawn huma żewġ reazzjonijiet illi ma jgħinuniex. Jiena naħseb illi sitwazzjoni bħal din iġġalna nagħmlu ftit mistoqsijiet. Hekk naħseb illi waħda mill-mistoqsijiet illi tiġi f'moħħna hija imma Alla fejn hu? Naħseb li hija l-istess mistoqsija li kien għamel il-poplu ta' Iżrael meta kien fid-deżert ħireġ mill-Eġittu miexi lejn l-Arti Mwieda. Smajnija nhar il-Ħadd il-bieraħ fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Esodu. Meta il-poplu ġie nieqes mill-ilma kien bilanċ u beda jistaqsi imma Alla qiegħed f'nofsna jew le. U naħseb li aħna wkoll nistgħu bħalissa nkunu għaddejjin minn din il-prova. Alla qiegħed f'nofsna jew le. Jekk jeżisti għax ma jintervenix, għax ma jagħmilx xi ħaġa, jew forsi qiegħed jikkastigana. Imma l-mistoqsija vera forsi li hemm taħt dawn id-domandi hija għalfejn irridu ngħaddu mid-tbatija. Għalfejn id-tbatija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Jekk Alla qiegħed hemm ma jistax ineħħiha id-tbatija mill-ħajja, jiena naħseb li l-mistoqsijiet l-oħra kollha li jiġu jekk Alla jeżistix jew le, jekk hux kastik jew le, joħorġu kollha minn din il-mistoqsija fundamentali. Għaliex id-tbatija tagħmel parti mill-ħajja. Imma nipretendix li nirrispondi jien għal din il-mistoqsija li tħabtu magħha tant filosofi, li tħabtu magħha tant qaddisin. Imma se nipprova flimkien magħkom nagħmel xi riflessjonijiet, nagħmlu ftit riflessjonijiet flimkien biex nippruvaw nindunaw, nippruvaw narfu x'jixtieq Alla minna f'sitwazzjoni bħal din. Hekk l-ewwel qabel kollox hekk iridu nikkonvinċu rwieħna. Iridu nkunu konvinti fil-fond tal-qalb tagħna, il-koll kemm aħna. Ma jrid ikollna l-ebda dubju fuqha, fuq ix, fuq il-fatt li dan il-virus, il-coronavirus, mhux kastik ta' Alla. Mhux kastik ta' Alla. Hekk naf li forsi din l-affermazzjoni tiegħi, din is-sentenza tiegħi tista' tqajjem xi reazzjoni fil-qalb ta' xi nies. Le, il-coronavirus mhux kastik ta' Alla. Mela x'inhu? Mela x'inhu? Issa naraw bil-mod hekk x'nistgħu nifhmu minn dan il-misteru ta' tbatija li l-koll kemm aħna għaddejjin minnu bħalissa. Meta fil-Vanġelu ta' San Ġwan se naraw għal-ħadd li ġej jekk Alla jrid, anki jekk minn djarna, forsi permezz ta' xi lezzjon divina jew permezz ta' streaming,
li nistgħu nisimgħu l-quddiesa. Il-ħadd li ġej, il-Vanġelu jirrakkonta l-ġrajja ta' meta wieħed raġel għama mit-twelid imur ħdejn Ġesu u jitolbu biex jifejqu. U meta jaraw id-dixxiepli lil dan l-għama, lil Ġesu jistaqsuh, dan min dinepu jew ommu missieru u jew il-familja tiegħu. Ekku Ġesu kważi jirrabja għal din l-affermazzjoni tad-dixxiepli. Għax kien hemm warajja kien hemm il-ħsieb, kien hemm il-konvinzjoni li jekk dan huwa għama għaliex Alla kastigah. Huwa għama xi ħadd tagħmel dnub u Alla bħala kastig ippermetta għamel li dan ikun għama. U Ġesu jirribella għal din l-affermazzjoni tad-dixxiepli u jgħidilhom lid-dixxiepli li la dinepu u lanqas il-ġenituri tiegħu, anzi. Interessanti l-affermazzjoni li għamel Ġesu nhar il-ħadd li ġej fil-Vanġelu. Jgħidilhom dan huwa għama biex tidher il-glorja tal-Alla fih. Hekk tidher forsi stramba, forsi tidher xi ħaġa li mhix f'posta. Imma Ġesu qiegħed jgħid xi ħaġa kbira, qiegħed jgħid li anki f'dan il-mument ta' tbatija, anki f'dan il-mument qiebes tista' tidher il-glorja tal-Alla. U kif? Hekk naraw ftit bil-mod. Kif nistgħu aħna stessi nkunu sinjal ta' din il-glorja tal-Alla f'dawn il-momenti. Ġesu innifsu għamel l-esperjenza ta' tbatija u nafu milli ma tbatija għadda Ġesu, nafu milli ma mewt għadda Ġesu. U allura jekk aħna ngħidu li t-tbatija hija kastig ta' Alla, inkunu qegħdin ngħidu li Ġesu sofra kastig, ġie kastigat għal ħażen li jagħmel. Xi ħaġa li mhix minna. U meta San Pawl jgħid sar kastig għalina, sar dnub għalina, kien sempliċement qiegħed juri li Ġesu ħa fuqu il-konsegwenzi tal-egoizmu tagħna. Għax kif se naraw iktar il-qudiem, kull tip ta' egoizmu meta jien naħseb fija iħalli konsegwenzi negattivi fuq ħoti. Meta jien naħseb iktar fija, naħseb iktar f'ġildi, nieħu ħsieb tiegħi nnifsi kultant ta' skapitu tal-oħrajn, kultant mingħajr ma nagħti każ ta' ħaddieħor li jkun qiegħed jiġri hu li jiena nipprova minn għalija nkun sewjien imma npoġġi f'sitwazzjoni kera ħafna minn ħoti. U allura jekk Ġesu innifsu bata, jekk Ġesu innifsu sofra l-mewt, aħna wkoll it-tbatija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Hekk mhux talli hekk talli fil-Vanġelu Ġesu jagħmilha ċara illi hemm fejn hemm it-tbatija hemm qiegħed hu preżenti. Ma nafx tiftakru jiex mhux hekk dik l-allegorija jew il-parabola li Ġesu jirrakkonta biex jiddeskrivi l-aħħar tad-dinja. Kont bil-ġuħ u tmajtuni. Ġesu jidentifika ruħu ma' min qiegħed ibati. Kont bilaċċ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont fil-ħabs u ġejtu mela qiegħed magħna Ġesu fid-tbatija. Mela qiegħed hemm Ġesu, kull meta qegħdin inbatu aħna Ġesu qiegħed hemm preżenti. Hekk forsi ma nħossuhx, forsi ma narawx. Forsi hu l-mument fejn l-iktar li nħossu ħimbiet. Imma fil-fatt qiegħed hemm. Niftakru għalkoll kemm aħna dik l-istorja li jirrakkonta dak il-ħassieb Brażiljan meta jgħid li kien qiegħed joħlom u immaġina li kien qiegħed fi xtajta. U fuq ir-ramel kien qiegħed jara żewġ pari ta' passi. Il-passi tiegħu u l-passi ta' xi ħadd ieħor. Hekk imbagħad f'partijiet minn din l-xtajta, minn din it-triq, kien qiegħed jara biss par passi. U nduna li f'dawk il-momenti meta kien hemm par biss ta' passi fuq ix-xtajta fuq ir-ramel, induna li dawk kienu l-momenti fejn u kien għaddej mill-iktar momenti jibsa tal-ħajja, il-momenti ħadbatija. Ekku dar lejn Alla u qallu imma kif? Qallu meta jien kont sew kuntent, qallu qiegħed nara żewġ pari ta' passi. Qallu donnhom il-passi tiegħi u l-passi tiegħek. Qallu fejn kont int? Qallu meta jien kont għaddej mid-tbatija. Fejn qegħdin il-passi tiegħek? Ekku Alla jdur lejhu jgħidlu
ilu ħabib, ilu dawk il-passi, passi li qiegħed tara, inti minn għalik li huma tiegħek imma mhumiex tiegħek. Passi li inti qiegħed tara fil-mumenti ħadba tiegħek huma l-passi tiegħi. Għax jien dak il-ħin kont fuq spallejja. Hekk il-mulej qiegħed hemm huwa preżenti. Qiegħed hemm preżenti fid-dbatija tagħna. Ma jħallinix weħidna. Ekku Ġesu jkompli fil-Vanġelu jurina illi id-batija mhix kastik ta' dnub. Anzi, jgħidilna li Alla tagħna jittella x-xemx tiegħu kemm fuq it-tajbin u kemm fuq il-ħżiena u jniżżel ix-xita tiegħu kemm fuq it-tajbin u kemm fuq il-ħżiena. Allura għalfejn id-batija? Għalfejn id-batija? Hekk forsi ma nistgħux nifhmu l-oriġini, ma nistgħux nifhmu għalfejn, ma nistgħux nifhmu min naħa ta' Alla għaliex jippermetti d-batija. Forsi ma nistgħux nifhmu għal kollox. Hekk xi ħaġa żgħira nistgħu nifhmu, se nippruvaw inkomplu nifhmuha flimkien ma' xulxejn illejla. Hekk aħna nafu x'hekk li din il-pandemija li qed ngħixu bdiet minn xi tajr li kien infettat. Hekk probqgħu ċerti li żgur li ħadd mariet li jinqala dak li nqala. Issa bdiet fejn bdiet u bdiet kif bdiet u tkompli kif tkompli. Żgur li ħadd ma jkun jixtieq illi jiġri dak li qiegħed jiġri. U dan xi fisser, dan x'jurina? Dan jurina xi ħaġa importanti fil-ħajja tagħna li tajjeb li kultant niftakruha. Dan jurina li aħna ma jistax ikollna kontroll ta' kollox. Dan jurina li aħna bnedmin u maħniex Allat. Dan jurina li aħna limitati. Kemm hi ta' dawl għalina dik l-istorja li ġrat fil-ktieb tal-Ġenesi fi żmien Ġuseppi. Ġuseppi, jekk tiftakru, kien ġie mibjuħ x'hekk konna qegħdin naqrawhom f'dawn il-ġranet, il-ġrajiet ta' Ġuseppi. Matul il-ġimgħa, matul il-ġranet tar-Randan. X'jiġrilu Ġuseppi? Ġuseppi jmorru meta kien qiegħed fl-Eġittu isib ruħu jkollu jinterpreta il-ħolm tal-farawn. Waħda mill-ħolm li kien ħolom il-farawn kienet tas-7 baqriet smien u s-7 baqriet moluba. Ekku Ġuseppi qallu lil dan il-farawn, qallu isma' qallu qegħdin ngħixu 7 snin ta' ġejt, qallu ma ġejjin 7 snin ta' għaks. Interessanti li dan il-farawn kien dak li għamel lilu nnifsu Alla fl-istorja tal-Eġittu. Is-17 jew l-20 dinastija aktarx, kien wieħed minn dawk il-farawn li kien għamel lilu nnifsu Alla. Ħafna drabi mingħajr ma nindunaw mhux għax aħna nies ħżiena, imma għax aħna nies aljenati. Kultant naħsbu li d-dinja qegħdin inżommuha bidejna. Kultant naħsbu li kollox qiegħed idur magħna. Ekku sitwazzjoni bħal din turina kemm verament m'għandniex kontroll, kemm verament il-kontroll mhux f'idejna. Il-farawn kien jaħseb li hu kien Alla u kien fuq kollox, imma mbagħad jinduna illi m'għandux kontroll fuq il-fenomeni naturali. U mhux biss il-farawn ta' żmien Ġuseppi, imma anki il-farawn ta' żmien Mosè. Aħna ngħidulhom l-10 kastigi, kienu 10 fenomeni, ħafna minnhom naturali, illi il-farawn induna li ma kellux kontroll fuqhom. Bħalma aħna kultant inħossu li m'għandniex kontroll fuq dak li jiġri madwarna. Ekku dan kollu jallimna li aħna bnedmin limitati, li aħna bnedmin li ma nistgħux nikmandaw kollox, li kultant ngħixu bl-illużjoni li nistgħu nirranġaw kollox, li nistgħu insolvu kollox, li nistgħu nagħmlu kollox kif nixtiequ aħna u kif irridu aħna. Hekk imma dan mhux veru, forsi din hija l-ewwel talima, l-ewwel lezzjoni, hekk li aħna nafu imma ninsew malajr. Hekk li naħseb tajjeb li nżommuha f'moħħna u nżommuha f'qalbna. Mhux biss b'dan iż-żmien, imma b'mod partikulari wara li għaddi dan iż-żmien. Hekk allura sens kbir ta' umiltà. Hekk sens kbir li verament maħna xejn, hekk ir-Randan hekk bdejnieh u x'hekk indmu hemmnu fil-bxara tajba. Hemm ukoll formula oħra trab kont u trab trid terġa' ssir. Hekk il-fatt li l-bniedem huwa xejn, huwa umli, huwa trabb, huwa sempliċiment ftit ħamrija imma bin-nifs ta' Alla fija. Interessanti għax fir-rakkont tal-ħolqien nafu li Alla jagħmel lill-bniedem ħieles, lill-bniedem liberu.
U l-bniedem jista' jażel bejn it-tajjeb u l-ħażin. Allura jien u int nistgħu nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. U jekk jien nażel it-tajjeb, ikun hemm konsegwenzi tajbin, mhux għalija biss, imma anke għall-oħrajn. Imma jekk jien tażel il-ħażin, ikun hemm konsegwenzi ħżiena, mhux biss għalija, imma wkoll għall-oħrajn. Nġibu eżempju sempliċi, jekk jien naf li ċertu ikel ma jagħmilix tajjeb u jiena nieklu, jekk niklu se jġib konsegwenzi ħżiena għalija. U mhux biss għalija, ma anke għall-oħrajn għal dawk li jiddependu b'xi mod minni. Allura din il-libertà tagħna hija min-naħa l-waħda don kbir, rigal kbir, però min-naħa l-oħra rridu noqogħdu ħafna attenti kif nużawha, kif inħadmuha. Għaliex? Għax jekk inħadmuha ħażin, nistgħu noħolqu konsegwenzi ta' tbatija mhux biss fuqna nfusna, imma anke fuq in-nies ta' madwarna. Hekk l-ebda egoiżmu mu individwali, fi kliem ieħor, jekk jien egoista se jbagħti miegħi ħadd ieħor. Jekk jien egoista mhux se nbagħti biss jien, imma se jbagħtu l-oħrajn miegħi. L-ebda dnub mhux xi ħaġa tiegħi biss. Dnub x'inhu? Dnub hu mod ieħor biex ngħidu li nkun egoista, li naħseb għalija biss. Imma jekk naħseb għalija biss, mhux talli jien ma nkunx sew, imma talli anke lill-oħrajn impoġġihom fil-periklu. Hekk fi żmien li qed ngħixu nindunaw illi kull persuna, kull bniedem għandu mhux biss it-tajjeb, imma għandu wkoll il-ħażin. Hekk interessanti anke din hekk. Il-fatt li aħna nafu hekk li meta dan il-mikrobu, dan il-virus jiġri, ifisser li nkun ħattu jien jekk jiġri għand ħadd ieħor. Interessanti allura jien nispiċċa kemm il-vittma kif ukoll l-aggressur. Allura kull bniedem huwa hekk. Ma nistax jien nippunta sebej lejn xi ħadd u ngħidlu int ħażin, tort tiegħek, ħtija tiegħek, le. Imma l-kol kemm aħna nagħmlu t-tajjeb u l-ħażin. U t-tajjeb tiegħi jinfluwixxi lilek, jinfluwenza lilek, u l-ħażin tiegħi jinfluwenza lilek ukoll. Kif il-ħażin tiegħek jinfluwenza lili u kif it-tajjeb tiegħek iħalli effett fuqi wkoll. Hekk ejjew niġu iktar konxji minn dak li jorbotna flimkien, hekk mhux biex nibżgħu minn xulxejn, anzi, biex ikollna iktar rispett lejn xulxejn. Il-Mulej jixtieqna żgur f'dan iż-żmien li jkollna ħafna mħabba lejn xulxejn, li jkollna ħafna rispett lejn xulxejn. Forsi b'modi differenti minn kif is-soltu konna nuruh ir-rispett, b'sinjali differenti minn kif is-soltu nħobbu lil xulxejn. Imma l-Mulej żgur li jridna anzi nikbru fl-imħabba ta' xulxejn, mod speċjali fl-imħabba lejn il-batut, fl-imħabba lejn il-marit, fl-imħabba lejn dak li hu fil-bżonn. Meta l-poplu ludi kien fil-jasar tal-Eġittu, Alla jidher lil Mosè fis-siġra tal-Ollieq taqbad mingħajr ma tispiċċa, mingħajr ma tintemm. U jgħidlu kelmiet tas-sew sbieħ. Hekk li nixtieq li llejla nisimgħuhom aħna nerġgħu bil-qalb. Alla lil Mosè jgħidlu mejjelt widnejja għax smajt il-krib tal-poplu tiegħi. Hekk ibqgħu ċerti li Alla jmejjel widnejh kull darba li aħna nokorbu lejh. Kull darba li huwa jisma' lajta tagħna, jisma' lajta ta' ħnina tagħna. Ejjew nkunu ċerti minn din il-verità li Alla hu missier ħanin, li Alla mhux se jħallina weħidna, li Alla jħobbna b'imħabba kbira. U Alla jiddispjaċih meta jara l-poplu tiegħu ibati. Hekk ma ninsewwiex il-bikja ta' Ġesu quddiem il-qabar ta' Lażru. Ma ninsewwiex it-tħassir li jħoss Ġesu fil-qalb tiegħu, it-tqanqil li jħoss Ġesu fil-qalb tiegħu meta jara lill-armla ta' Najm tibki lil-bina. Dawn huma s-sentimenti ta' Alla, Alla li qiegħed qrib tagħna, Alla li jinteressa ruħu fina, Alla li ġie f'nofsna, sar bniedem bħalna propju biex jerfana, biex iselvana. Hekk Ġesu li imur u jfejjaq il-lebros, Ġesu li jmiss lil dawk li kienu mnitsa, Ġesu li ma jiddejjaqx, li jgħin, li jħobb, li jkun qrib il-persuna li hija batuta. Hekk Ġesu li jagħmel tliet mirakli kbar tal-qawmien. Jqajjem lit-tifla ta' Ġajru li kienet għadha kif qed talaq 12 sena tifla. Jqajjem liż-żagħżugħ li liben l-armla ta' Najm u jqajjem ukoll lil Lażru li kien adult. Hekk forsi mhux għal xejn fil-Vanġel insibu dawn it-tliet rakkonti
tal-qawmien ta' Ġesu tal-qawmien tal-bniedem mill-mewt. Għandna t-tifla ta' Ġajru, għandna t-tifel iż-żagħżugħ iben l-arbla ta' Najm, kif ukoll għandna lil Lażru li kien adult. Hekk mhux għal xejn għax jirrappreżentaw it-tliet kategoriji tal-popolazzjoni, l-tfal, l-żgħażagħ u l-adulti. Hekk il-mulej jaħseb fina mhux biss għall-mewt. Hekk naħseb li din il-verità irridu nħalluha tidħol fil-qalb tagħna, tiftħilna l-qalb tagħna, inħalluha tagħtina konsolazzjoni kbira. Li l-mulej jisalvana mhux biss għall-mewt, imma jisalvana fil-mewt. Jisalvana permezz tal-qawmien mill-mewt, permezz tal-ħajja ta' dejjem. Jien naħseb li din il-verità hekk tagħtina ħafna konsolazzjoni, hekk tagħtina ħafna tama, ħafna kuraġġ. Hekk però ma ninsewx li Alla jsalva lill-bniedem permezz tal-bniedem. Alla jsalva lill-bniedem permezz tal-bniedem. U Alla jsalva lilna f'din is-sitwazzjoni permezz tal-bnedmin. Il-mirakli jagħmilhom bil-bnedmin. L-eġubijiet jagħmilhom permezz ta' dak li hu naturali, permezz tal-umanità. Hekk meta l-poplu ludi kien fil-jasar, Alla jażel lil Mosè biex jeħilsu. Ma jinżilx jeħilsu hu li kien spirtu u li ma jidirx le, imma jinqeda bil-bnedmin. Meta l-poplu ludi kien jiġi maħkum mis-saltniet ta' madwaru, Alla kien jażel nies biex blażliet tagħhom jisalvaw il-poplu tiegħu. Illum ukoll. Alla jażel nies li bl-intervent tagħhom, blażliet tagħhom jistgħu jgħinu lill-bniedem isalva. Hekk jistgħu jgħinu lill-bniedem isalva mhux biss fir-ruħ imma wkoll fil-ġisem. Mhux biss fil-ġisem imma wkoll fir-ruħ. Il-bniedem sħiħ isalva l-bniedem sħiħ. Hekk allura naħseb illi niftakru f'dan il-moment fix-xjenzjati, fit-tobba, fin-nurses, hekk fl-istaff kollu li jaħdem fl-isptarijiet, il-health carers kollha kemm huma. Hekk naħseb li f'dan il-moment ta' min nitolbu għal dawn in-nies. Hekk iridu niftakru wkoll f'dawk li qegħdin imexxu fil-kapijiet tal-pajjiżi u nitolbu għalihom. Tolbu għal kapijiet ta' pajjiżna, imma l-kapijiet tal-pajjiżi kollha għax kollha għaddejjin mill-istess sitwazzjoni. Dawn bħalissa huma msejħa biex jieħdu deċiżjonijiet importanti ħafna. Hekk jistgħu jinqabdu bejn diversi interessi ta' diversi nies. Hekk jistgħu jinqabdu bejn l-interess li skop li jsalvaw il-ħajjiet tan-nies. Imma hemm skopijiet oħrajn li jagħmlu pressjoni fuqhom. Pereżempju, li jkun hemm il-ħtiġijiet bażiċi tal-ħajja. Jew pereżempju illi ma tinżilx ma taqax l-ekonomija tal-pajjiż. Jew illi il-profitt ta' ċertu kumpaniji ma jinżilx, ma jispiċċax. Hawnhekk għandna l-eżempju kbir ta' Mosè. Mosè li kien il-mexxej kbir tal-poplu ludi. Li meta jara l-poplu li kien fil-periklu, l-ewwel li jażel tkun il-ħajja ta' kulħadd. L-ewwel tiġi l-ħajja ta' kulħadd, imbagħad il-kwalità tal-ħajja. Jekk m'hemmx ħajja għal xejn naħsbu fil-kwalità tal-ħajja. U ma tax każ tal-profitt tal-ftejt. Interessanti l-għażliet li għamel Mosè. Kienet tkun xi ħaġa interessanti li kieku kellna naraw ftejt il-ktieb tal-Esodu, id-Deuteronomju u l-Levitiku, kif jirrakkontaw il-mixja tal-poplu ta' Iżrael fid-deżert. Il-problemi kbar li ltaqa' magħhom, il-popli l-kbar li kellu jiġġieled, imma mhux biss, anki l-epidemiji, anki d-diffikultajiet ta' mart li ltaqa' magħhom il-poplu. U l-għażliet li għamel Mosè biex jirnexxielu jwassal lil dan il-poplu fl-art imwiegħda, lil poplu waslu. U Mosè infena u għal ftit ma wasalx, Mosè innifsu ta' il-ħajja tiegħu kollha kemm hi biex il-poplu kollu jkun jista' jasal. Mela l-ewwel qabel kollox il-ħajjiet tal-bnedmin. Anki jekk tonqos xi ftejt jew tinżel xi ftejt u forsi iktar minn ftejt, il-kwalità tal-ħajja. Imma l-ewwel il-ħajja għar jekk nażlu l-interessi tal-ftejt, l-interessi ta' min għandu ta' min jista' jitlef ħafna flus, għar. Alla jażel lil kull wieħed u kull waħda minna biex ngħinu lil xulxejn. Alla jinqeda bil-bnedmin biex isalva lil bniedem. U għedna li jinqeda bit-tobba, bil-carers li jaħdmu fl-isptarijiet,
Edna li jinqeda bil-kapijiet tal-pajjiżi imma wkoll Alla jinqeda b'kull wieħed u b'kull waħda minna. Ma nistgħux ninsew illi aħna nsalvaw flimkien u mmutu flimkien. U allura ejjew nerġgħu niftakru hekk fil-prinċipji l-kbar tal-Vanġelu. Attenzjoni u ħsieb. Nippruvaw nevitaw il-paniku u nippruvaw min-naħa l-oħra nevitaw li qisu mu jiġri xejn. Konsapevolezza li aħna marbutin flimkien, fit-tajjeb u fil-ħażin. Insalvaw flimkien, jew nerqu flimkien. Hekk jiġi f'moħħi dak li jgħid San Pawl lil dawk li kienu fuq il-ġifen u ġejlem Malta uħud mill-Baħrejn kienu qed jippruvaw jaħarbu. U San Pawl idur fuq iċ-ċenturjon jgħidlu isma' jekk se tħallihom jinżlu dawn jaħarbu, se nintilfu l-koll għax hawn jew insalvaw il-koll flimkien, jew nerqu l-koll flimkien. U allura kif se nsalvaw flimkien? Hekk wieħed mill-primarji, mill-kapijiet tal-isptar Sacco ta' Milan li bħalissa biex hekk huma għaddejjin ukoll, anzi iktar minn kulħadd f'din il-problema. Hekk waħda mill-intervisti li għamlulu u għalulu kif nistgħu noħorġu minnha din is-sitwazzjoni. U qal xi ħaġa tassew sabiħa. Hekk nixtieq naqsam magħkom illejla. Għal nistgħu noħorġu minn din is-sitwazzjoni meta jien nibda naħseb mhux tant fis-saħħa tiegħi imma fis-saħħa ta' dawk ta' madwari. Meta jien nippreokkupa ruħi mhux tant jekk nitteħidx jien imma jekk ngħaddihiex lil ħaddieħor. Meta jien nibda naħseb iktar f'ħaddieħor milli fiha nnifsi. Tgħiduli kif jista' jkun? Iva jista' jkun u beda jġib ċertu eżempji sempliċi. Qal jekk jien nixtri id-diżinfettant kollu ma nħallix għal ħaddieħor, inkun xtrajtu għal xejn. Għax jekk ħaddieħor m'għandux se jibqa' jxerrida l-marda. Interessanti, jekk jien nixtri l-mediċini li għandi u ħaddieħor ma jsejbx, jekk jien nixtri l-maskli u ħaddieħor ma jsejbx, inkun xtrajthom għal xejn. Allura f'dan iż-żmien verament wieħed irid jaħseb ħafna fl-ieħor, irridu naħsbu ħafna fl-oħrajn. Attenzjoni l-ewwel lejn ħija, l-ewwel lejn ħuti, imbagħad lejn nnifsi. Ejjew nitolbu lil Mulej, nitolbu lil Alla biex nerġgħu niskopru ċertu affarijiet żgħar. Jekk nerġgħu niskopru l-importanza tal-li nistgħu noqogħdu flimkien, nerġgħu niskopru l-importanza tal-li nistgħu nieħdu bidejn xulxejn. Hekk bħalissa naħseb ħafna minna joqogħdu attenti biex ma noqorbux ħafna lejn xulxin u nagħmlu sewwa. Hekk ejjew nirrispettaw lil xulxin b'modi differenti. Ejjew nħobbu lil xulxin b'modi differenti. Ejjew verament nagħmlu randan. Ejjew nħallu lil Alla jgħinna nagħmlu din il-penitenza. Hekk din l-attenzjoni mingħajr paniku, imma attenzjoni sana li tista' tgħinna l-koll flimkien, ħadd ma jista' jsalva waħdu, l-koll flimkien, hekk nagħmlu eżerċizzju kbir ta' komunjoni, ta' fraternità. U verament din l-esperjenza tista' taqgħadna familja waħda, tgħinna ngħixu bħall-ewwel komunitajiet insara, l-ewwel komunitajiet Kristjani. U mhux talli ma tkissirniex, ma talli ssaħħaħna, talli tqawwina fl-imħabba lejn Alla, fil-fiduċja tagħna f'Alla, fit-telqa tagħna fih, u fl-imħabba tagħna u fir-rispett tagħna lejn xulxejn. Ejjew inkunu responsabbli tas-sew ta' xulxejn. Ejjew verament induru lejn il-missier tagħna tas-sema u ngħidulu Missier, aħna nħobbuk. Missier ejna, għatina dak li għandna bżonn, imma daqskemm inħobbu lilek iridu nirrispettaw lil uliedek, lil ħutna. U hekk flimkien, il-koll flimkien, ibqgħu ċerti li din l-esperjenza tgħaddi u tħallina ħafna ħjar milli sibitna. Hekk issa nistedinkom biex hekk min qiegħed f'daru nagħmlu mument qasir ta' skiet, qasir ħafna, 5 minuti mhux iktar quddiem Ġessu Ewkaristija biskiet nitolbuh it-talba tagħna.
Kilba minn irid nerġgħu niltaqgħu għada fil-ħin tas-7 ta' filgħaxija mexxu l-kelma fost koppji oħra ħbieb tagħkom ħallej il-ġid li jsejrek jinferex fost ħafna u ħafna aktar koppji. Minn qalbi nawguralkom saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.